In-nuqqas ta' azzjoni mill-Gvern juri kemm qed jilgħab bl-għajxin tan-nies. Il-Gvern kien reattiv u d-deċiżjonijiet bdew jittieħdu wara li l-operaturi, in-negozji u min iħaddem ħadu d-deċiżjonijiet. Kuntrast l-Oppożizzjoni ħarġet bi proposti għaliex indunat li dan u l-aktar settur li se jkun milqut minn din il-kriżi. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo waqt konferenza tal-aħbarijiet fakkar fil-miżuri li ħareġ bihom il-Partit Nazzjonalista. Dawn jinkludu li jitnaqqas b'50% it-tariffa tad-dawl u l-ilma għal kull dar u kull negozju, kif ukoll eżenzjoni temporanja tal-kontijiet tar-ristoranti u stabbilimenti tal-ikel. Apparti minn hekk it-tlieta il-Partit Nazzjonalista fil-Parlament ħareġ bi proposti oħra sabiex jiġu salvati l-impjiegi u n-negozji. Għalhekk qed nerġgħu nipproponu li l-quarantine leave għandha titħallas mill-Gvern. Il-Gvern għandu jagħmel tajjeb għal 50% tas-salarji li jiġu kkapjati wara li ssir konsultazzjoni mal-korpi kostitwiti. U bekk nassiguraw li ma jkunx hawn sensi bla bżonn. Il-Gvern għandu jidħol mas-settur bankarju li ġiġa nafu li għandu kwantità ta' likwidità li naslu għall-arranġamenti biex ikun hawn proposti fil-ħlasijiet u fuq il-faċilitajiet għas-self. Fl-istess ħin inħolqu pakketti ta' self ġdid għal min jeħtieġlu. Fejn il-Gvern jagħmel tajjeb bħala garanzija ħalli bekk fl-ewwel xhur ikun hemm moratorium tal-ħlas u r-rati tal-imax ikunu l-inqas possibbli. Il-Gvern ma ħareġ l-ebda inċentivi biex jinżammu l-impjiegi tal-ħaddiema. Il-Partit Nazzjonalista qed jerġa' joffri l-appoġġ u se jkompli jwassal messaġġ proattiv. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Herman Schiavones qal kif l-istabbilimenti tal-catering bħalissa qed joperaw b'telf. Is-sitwazzjoni hija waħda gravi u ħafna imprendituri huma mħassba fuq il-pagi tal-ħaddiema. Nassigurakom illi ħadd mis-sidien ma jixtieq jitlef impjegati. Żgur li jixtiequ jżommuhom, però il-biċċa l-kbira tas-sidien mhumiex f'pożizzjoni. M'għandhomx financial muscle biex isostnu lilhom infushom aħseb wara kemm għandhom saħħa jkomplu jħadmu lin-nies mingħajr għajnuna tal-Gvern. Il-kellim tal-Oppożizzjoni Ryan Kallus stqar li l-kummenti li għadda din il-ġimgħa l-Ministru għall-Ekonomija Silvja Xkembri kienu inaċċettabbli, speċjalment meta l-Gvern ibbaża tkabbir tal-ekonomija fuq l-importazzjoni tal-ħaddiema barranin. Kallus għalli jista' għandna konferma li l-mudell ekonomiku tal-Gvern falla. Dil-kritika din nagħmluha biex nifhmu għalfejn wasalna fejn din illum. Il-problema tas-sitwazzjoni li qegħdin fiha llum hija illi il-mudell ekonomiku ħajjar ħafna Maltin jinċentivaw u jixtru proprjetà u jieħdu l-loans fuqha. Loans li se iħallsuhom long term, fl-għarfien illi il-mudell ekonomiku li beda jaħdem fuq il-Gvern kien ser itihom kirja fix-xahar li tagħmel tajjeb għal dan id-dejn. Però issa rridu nagħmlu domanda lill-Ministru u l-Gvern, issa li daw il-barranin skont il-Ministru jridhom jitilqu. Min ser jagħmel tajjeb għal dawn il-kirjiet li ser jispiċċaw? Il-Partit Nazzjonalista insista li l-Gvern għandu jżomm il-kliem sabiħ għal wara li noħorġu minn din is-sitwazzjoni u nerġgħu nibdew indawru r-rota.